Ir-riċetta, l-preskrizzjoni li tik it-tabib sejħla li trid, wasal iż-żmien li tinbidel fil-ma sens. Mela, sfortunatament, meta aħna jkollna bżonn immorru għand it-tabib, ikun għax diġà qabadna xi ħaġa. Tista' tkun xi ħaġa żgħira bħal xi riħ, jew tista' tkun xi ħaġa kbira illi forsi ġibniha fuq saqajna aħna stess. U fost dawn l-issues illi hemm affarijiet li mhumiex ġenetiċi. Mela pereżempju mhux bil-fors inti għax sablek it-sokkor fid-demm illi inti il-familjari tiegħek kellhom id-diabete wkoll jew il-kolesterol jew xi ħaġa oħra, imma jista' jkun li tajt il-ġebla fuq sajk. Allura x'inhu il-bżonn illi nibdew nagħmlu? Il-bżonn huwa illi flok ma nistennew li tasal dik ir-riċetta, dik il-preskrizzjoni, inti illum avolja m'intix tabiba tagħmel preskrizzjoni għalik innifsek li tajt isma' jiena hemm bżonn li ninkludi l-exercise. Issa, dal-exercise ħafna tobba tal-affarijiet tagħhom ħajdulek illi kieku kienet pillola di u l-vantaġġi kollha tal-exercise kellhom jinġabru kollha ġo mediċina waħda, dik il-mediċina tiswa l-miljuni. Għax qed tgħinek f'kull sens, qed tgħinek inti fil-mod kif tħossok emozjonalment, mentalment, kif qed jaħdem ġismek, kif inti qed tħossok pożittiv miegħek innifsek ma ta' madwarek. Qed jgħinek biex inti tixxejpja, biex tidher komda, biex anke tidher tajba ħafna fil-ħwejjex li qiegħda libsa. Ġifieri dal-vantaġġi kollha, kun kellu jkunu ġo pillola waħda, ara kemm hemm vantaġġi enormi. Issa, il-fortuna jekk nista' ngħidu hekk hija illi dak l-exercise ma naħdux ġo pillola waħda, u għalfejn qed ngħidilha fortuna. Forsi tgħiduli kieku sew nieħdu ġo pillola waħda x'nibqa' relax fis-sodda. Le, il-fortuna hija li permezz tal-exercise inti qed tiltaqa' ma' nies ġodda. Qed tkun f'ambjent ta' enerġija forsi, speċjalment it-trenja f'ambjent ta' grupp fuq dan issa nkellimkom tal-waqt ukoll. Qed tagħmel esperjenzi ġodda għalik ukoll li tgħid tara jiena kemm inkapaċi nirsisti, allura qed tħossok iċ-ċertu sens ta' fulfillment, ta' accomplishment. Qed taqtam il-komplement tal-ġurnata. Illi inti għax għandek appuntament mort tagħmel dik l-exercise session, allura inti qtajt mir-rutina tiegħek, eċetera, eċetera. Mela, illum ħanistaqsik din mistoqsija. Wasal iż-żmien illi inti tagħmel riċetta għalik innifsek? Jekk iva, aħseb x'exercises se tagħmel. U jekk fil-passat provajt l-exercises, però provajt xi ħaġa illi forsi inti għalik ma ħadmitx dak iż-żmien, ngħidu aħna mortom u bdiet tuġak spallejk. Jew inkella mort timxi u beda jerġa' il-qiegħ ta' saqajk għal-mod tal-kelma ħa nivvinta xi ħaġa. Mhix kwistjoni li allura l-exercise ma jgħodx għalik. Huma rari dawk il-kondizzjonijiet li minħabba fihom ma tistax tagħmel exercise. Naraw nies anke f'wheelchair, naraw nies li kellhom xi jid jew xi sieq maqtuha, illi xorta jagħmlu l-exercise. Jinbidel ovvjament it-tip. Għalikom li naf li intom fil-maġġoranza illi għall-grazzi tal-ħanin Alla ma tkomx minn dawn il-kundizzjonijiet, ħanissuġġerilkom l-aktar li l-exercises tagħmluh f'ambjent ta' familja. Tagħmluh f'ambjent ta' grupp fejn ħajkun hemm coach, ġieli anke tnejn, illi ħajkunu qed jaraw x'intom tagħmlu, ħajikkoreġukom biex jaraw li qed tagħmluhom sew, tajjeb. U apparti minn hekk inti għandek is-support, għandek l-inkoraġġiment ta' dawk in-nies li forsi ilhom jagħmlu l-istess ħaġa aktar minnek, għax il-qudiem inti ħadkun dik il-persuna li ħatajn lil ġodda biex tgħinhom jintegraw u tagħmilhom kuraġġ. Fejn hemm laqda, hemm is-saħħa. Niltaqgħu.